Il-Partit Nazzjonalista nqabad f'gidba kbira oħra meta l-ħamis filgħaxija ħareġ stqarrija b'reazzjoni għall istorja ta' One News li fiha qal li l-Kumitat Sezzjonali tal-Mosta ma prova l-ebda mozzjoni ta' sfiduċja fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu lanqas laħqu għaddew 12 siegħa li sorsi fil-Partit Nazzjonalista żvelaw magħna ittra uffiċjali li bagħat il-Kumitat Sezzjonali Mosti lill-ogħla tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li fiha iddikjara l-impossibbli li jibqgħu siekta. Din l-ittra firmata mill-President tal-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista Norvin Spiteri li hu ħabib kbir ta' Roberta Metsola qalet ċaru tont li waqt il-laqgħa tal-Erbgħa li għadda il-Kumitat iddiskuta s-sitwazzjoni preżenti tal-partit u xtaq iwassal messaġġ ċar lill-amministrazzjoni u lit-tmexxija. Fil-fatt f'din l-ittra l-Kumitat Mosti talab li tmexxija sabiex terfa' r-responsabilità taż-żewġ telfiet kbar li ġarrab il-partit fl-elezzjoni ta' Mejju li għadda għax tilfu il-fiduċja tagħhom ukoll. Fġieħ is-sewwa u fġieħ il-partit tagħna nitolbu biex kulħadd jerfa' r-responsabbilta għax il-fiduċja tagħna issa tliftuha wkoll. L-ittra li ntbagħtet lil kap nazzjonalista Adrian Delija, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, il-Viċi Kapijiet lill Presidenti tal-Eżekuttiv, l-Amministrattiv u l-Kunsill Ġenerali u lill-Uffiċċju tal-Informazzjoni. Qalet ukoll id-dikjarazzjoni ta' Clyde Puli li l-Partit Nazzjonalista kellu riżultat tajjeb kienet xokkanti. Fl-istess waqt akkużaw li tmexxija b'nuqqas ta' onestà. Sostnew li dan mhux il-mod kif għandu jimxi l-partit. Il-partit għandu jara għaliex żdied id-distakk u mhux isib l-iskużi, it-tmexxija għandha tkun responsabbli tal-azzjonijiet tagħha u tagħti spjegazzjonijiet tal-fatti. L-ittra qalet li d-dikjarazzjoni ta' Puli għajmet rabja kbira fost l-elettorat nazzjonalista. Il-Kumitat Mosti kritika wkoll id-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono li fi kliemuhom tefet lil Partit Nazzjonalista f'dawl ikraħ. Il-kumplament tal-ittra li hija miżawda bi kritika fil-konfront tal-ogħla tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tkellmet ukoll dwar l-elezzjoni interna l-co-option tas-Siġġu li battal David Stellini. Qalu li Jean-Pierre De Bono rebaħ elezzjoni fuq Kevin Kotajjer b'voti li mhux suppost kienu validi. Qalu wkoll li kienet ċokkanti li Clyde Puli ipprova jħajjar aktar kandidati sabiex jieħdu post Kotajjer fil-Parlament. Intant bi sforz maġġel sabiex it-tmexxija terġa' tieħu ftit ġieħ fil-Partit Nazzjonalista, Jean-Pierre De Bono ħeġġeġ il-Kumitati Sezzjonali l-oħra sabiex joħorġu mozzjonijiet favur Adrian Delija. Madankollu dan l-eżerċizzju sforzat wassal lil Partit Nazzjonalista f'mozzjoni oħra ta' sfiduċja f'Adrian Delija li din id-darba ġiet mill-Kumitat Nazzjonalista taraħa ġdid. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.